Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Tħabbar il-programm dettaljat tal-funeral tal-Monsignur Viktor Grek li kif diġà tħabbar mill-Gvern se jkun qed jingħata tislima xierqa wara li wettaq ġid straordinarju fis-soċjetà Maltija. Il-funeral se jkun qed isir is-Sibt li ġej fl-10:30 ta' filgħodu b'qudiesa preżente katavra fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta mill-Arċisqof Charles Scicluna. Minbarra hekk il-ġimgħa l-fundatur tal-Caritas se jkun espost tal-pubbliku fiċ-Ċentru tal-Komunità Terapewtika ta' San Blas. Dwar dan tkellimna mal-kap tal-attivitajiet tal-Gvern Aron Zara. Fid-9:30 ta' filgħodu il-korteo funebri se jkun qed jitlaq mill-isptar Mater Dei sabiex jiġi jittieħed propju fil-kappella fejn kienet tal-qalbu ħafna Monsenjur Viktor Grek, il-kappella fiċ-ċentru ta' San Blas fil-limiti ta' Ħażebbuġ. Hemmhekk se jkunu qegħdin jilqgħu residenti tal-komunità ta' San Blas minn hemmhekk imbagħad ħabta tal-10:30 sal-ħin tas-sija se jkun qiegħed jiġi espost il-katavru ta' Monsenjur Viktor Grek. L-istess għada wkoll mbagħad bejn it-tlieta ta' war nofsinhar sas-sitta ta' filgħaxija jkun ukoll miftuħ sabiex il-pubbliku jkun jista' jagħti l-aħħar qima lil Monsenjur Grek. Dakinhar tal-funeral fid-9:15 filgħodu il-korteo funebri se jkun qed jitlaq miċ-Ċentru tal-Komunità Terapewtika ta' San Blas fejn se tingħata tislima mir-residenti. Imbagħad se tkun qed tingħata tislima mill-kleru tal-Parroċċa ta' Marija Immakolata u mir-residenti tal-Ibraġġ fejn Dun Viktor Grek kien residenti u serva bħala saċerdot għas-servizz tal-komunità. Se nkunu qegħdin ukoll induru fit-toroq prinċipali ta' pajjiżna sabiex il-poplu Malti kemm jista' jkun ukoll jagħti l-aħħar tislima mistħoqqa lil dan is-saċerdot. U mbagħad fl-10:30 ikun tibda qudiesa li se tkun iċċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta l-Eċċellenza tiegħu Monsenjur Charles J. Scicluna. Preżenti se jkun hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President Miriam Spiteri De Bono u l-Prim Ministru Roberta Bela. Minn hemmhekk il-korteo funebri jitlaq lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Wara l-quddies il-funerali kompli f'forma strettament privata. Dakinhar il-bnadar fuq il-binjiet pubbliċi għandhom jittajru mezzasta.